Sharon ilha hemmhekk issa snin twal, taf l-ins and outs kollha tal-Unjoni Ewropea, il-liġijiet u kif bniedem jista' jakkwista fondi taf minn fejn għandha tgħaddi sew, u jiena nħoss illi Sharon Ellul-Bonici hija asset kbir mhux biss tal-Partit Laburista iżda wkoll għal-Malta. Minn hawnhekk nawgurala minn qalbi l-akbar suċċess għall-elezzjoni u ngħidilha li aħna ħankunu kollha warajha biex ikollha suċċess. Konvinta li b'element bħal Sharon fil-lista tal-Partit Laburista, il-Partit Laburista għamel gwadannu se jagħmel gwadannu wkoll li ħejġi rifless fil-voti li se jġib fl-elezzjoni ta' Ġunju li ġej. Jiena nemmen li Sharon fil-Parlament Ewropew pajjiżna jista' jmur ħafna l-qudiem. Nieħu piċir nara wkoll li mara bħal Sharon għandha moħħ miftuħ u liberali u daqshekk close maż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Grazzi tal-li kontu magħna sakemm nerġgħu niltaqgħu insellmilkom.